Hemm nies li jekk ikellmuk fuq jgħidulek isma' dak l-aqrab bniedem ta' ħajti li ltqajt miegħu. Qed tkun ħambil biżżejjed u ma tpenġix lek innifsek Alla mixi fl-art. F'ċertu affarijiet tkun għamilt it-tajjeb, f'ċertu affarijiet tkun għażaqta. U f'ċertu affarijiet ħanażaq l qudiem u f'ċertu affarijiet ħajkun hemm min tara da basta Most definitely. jitkellem hekk xi tittam dik hija l-ħajja. Għalhekk il-bniem m'għandux għalfejn joqgħod jidħol f'dan tip ta' argumenti tajjeb ħażin, illum għamilta tajba. Għada, taf naħraħħa. Xi tittam jagħmel nibdem l-arbiem tad-dinja mbagħad. Taf il-pitada mbagħad nerġa' nagħmilha tajba. Hekk il-ħajja, dik l-ispiritwal, dik li jrid jifhem il-bniedem. Il-bniedem ma jistax għax bniedem imur jitkellem fuq dawn l-affarijiet, jiġi darba ħanażaq żgur. Għax tagħmel tidħol toqgħod tajjarni tgħid li ara basta titgħallem in-nies rik, u mbagħad tagħmel hekk, so fucking what? Dak huwa l-bniedem, Ġesu għażaqa kemm il-darba, imma da ma tafuhomx dawn l-istejjer. Ma jafuhomx. Il-Budda għażaqa. Da ma jafuhomx, jiena nafu mhux ħbib tiegħi il-Budda u Ġesu sofranzu. Ġin niltaqgħu fimt u nitkellmu bejnietna, ma dik suġġettiv. Jibdew li kazzati tagħhom u għax kemm nitku fl-imkien dik ħaġa oħra eżempju. Ma nafx għalfejn l-Alla kont tipenġiħ serju. U l-Alla n-nies jirreferu bis-serju meta għandhom bżonn xi ħaġa, jew din f'Mart, jew għandhom bżonn jirbħu Super 5, jew għandhom bżonn isibu ġob, jew għandhom bżonn il-girlfriend ma titlaqhomx jew il-boyfriend ma jsawwathomx. L-Alla dejjem jgħidlok xi ħaġa serja hekk dejjem u tipo isma' ma tinixna hekk, isma' ma tajnixna hawnhekk, dejjem hekk jisu jukebox tagħna. Imma Alla jħu pjaċir jidħak ukoll dak il-każ. Alla jħu pjaċir tiċċajta naqa' miegħu taqbad u titsikaħ naqa'. Inti meta jkollok il-girlfriend tiegħek jew il-boyfriend tiegħek id-dar u toqgħodu titanqu naqgħu titfiżżew tgħidu xi ċajta jew toqgħod tarxu l-xulxin jew toqgħod tinkija naqgħu toqgħod taqbad magħha, parti mir-relazzjoni tagħkom le. Allura Malla l-bniem għaliex mhuwiex hekk. Jiena Malla, ir-relazzjoni tiegħi hija dik. Qgħod idaħħak l-Alla dik. Das kemm idaħħakni lili Alla. Bin-natura, nara eżempju papis jilagħbu fl-imkien niggusthom. Das kemm idaħħakni Alla jiena, nara eżempju tjur jiġġieldu fuq biċċa ħobsek bejniethom. Inti tbissem ngħid tara Alla wkoll x'ħalaq. X'fejja billi ndaħku naqajl lura? L-Alla nies ma jarawhx hekk, tant m'għandhomx idea tal-ispiritwalità n-nies. How to visualize God, how to be with God, how to live with God, how to build a relationship with God. Il-għara offert li t-nejt huma ġodda n-nies, mod probabli ħafna minnhom qed jgħidu x'inhu jgħid men.